Tradizzjonijiet huma parti importanti minn dak li għamluna Maltin u Għawċin. U aħna għandna obbligu li nieħdu ħsiebhom daw tradizzjonijiet, nindukrawhom u nagħmluhom relevanti għaż-żminijiet tal-lum. L-Għana Fest li nidejna llum waqt il-festa tradizzjonali ta' San Girgor huwa pjattaforma eċċellenti biex inkomplu nagħtu ħajja ġdida lill-Għana f'pajjiżna. Dan se jsir fl-Argotti fejn għal darb'oħra se jkun hemm festival sabiħ immens. Però ħsibna wkoll li nġibu l-Għana iktar qrib it-toroq u l-pjazzez fl-Irħula, Maltin u Għawċin. U għażilna 3 lokalitajiet, il-Birzebbuġa, il-Qrendi u l-Buskett fejn fihom nagħmlu wkoll serati ta' Għana b'xejn miftuħin għal familji Maltin u Għawċin sabiex inkomplu mmexxu l qudiem dawn it-tradizzjonijiet tant importanti. Il-kultura hija importanti ħafna lina u aħna se nkomplu mmexxu l qudiem l-aspetti kollha tal-espressjoni kulturali.